ċentru ġdid tal-edukazzjoni bikrija bl-isem Seba' Sema f'kull staġun fetaħ il-bibien tiegħu f'Birkirkara bilan li jkompli jsaħħaħ is-servizzi offruti lit-tfal u lill-familji. Iċ-ċentru li l-atfal ta' bejn 3 xhur u 3 snin għandu kapaċità ta' 30 tifel u tifla u jifforma parti mill-iskema ta' childcare bl-aħlas tal-Gvern. Permezz ta' tim ta' professjonisti, iċ-ċentru għandu lan li jipprovdi ambjent sikur u inklusiv li jiffoka fuq l-iżvilupp individwali ta' kull tifel u tifla, filwaqt li joffri wkoll appoġġ lill-ġenituri. Iċ-ċentru ma jużax screens ma' tfal blan li jitalmu permezz ta' esperjenzi reali, logħob u esplorazzjoni. Il-faċilità hi mibnija madwar kunċett ispirat mill-4 staġuni. B'kull spazju jirrifletti staġun differenti u joffri esperjenzi edukattivi infassla skont l-età u l-iżvilupp ta' tfal. Il-ġenituri jibqgħu wkoll informati matul il-ġurnata permezz ta' sistema ta' komunikazzjoni li tipprovdi aġġornamenti kontinwi dwar l-esperjenzi u l-progress ta' tfal. Is-sit taċ-ċentru, Marilyn Meli, qalet li l-viżjoni ta' Seba' Sema f'kull staġun hija li jinħoloq ambjent ta' daqs iżgħar fejn kull tifel u tifla jħoss ruħu sikur, apprezzat u mħeġġeġ li jiżviluppa bil-pass tiegħu. Il-viżjoni tagħna bħala Seba' Sema hija illi noħolqu ambjent ta' daqs ċkejken fejn kull tifel u tifla jħossu konfidenti u apprezzat li jiżviluppa fil-pass tiegħu. Lan tagħna huwa dejjem li noħolqu dar il-bogħod mid-dar fejn il-ġenituri jħossuhom konfidenti u rashom mistrieħa illi t-tfal tagħhom qed jingħataw l livell ta' edukazzjoni u ħarsien. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Byron Camilleri enfasizza li kien dan il-Gvern introduċa childcare mingħajr ħlas u li minna gawdew eluf ta' familji matul is-snin u għadhom qed igawdu eluf oħrajn illum. Iċ-childcare illum sar part integrali mill-mixja edukattiva ta' tfal tagħna. Nista' nikkonferma dan ukoll bħala missier li jieħu t-tifla tiegħu fiċ-childcare. Nieħu gost mbagħad nara min qed jinvesti f'childcares tal-aqwa kwalità bħal qed nara hawnhekk f'Birkirkara illi finalment ser igawdu minnhom it-tfal li ħajjiġu u fl-esperjenza li ser jirċievu propju dan il-post.